Tnediet klinika ġdida ta' aċċess rapidu fil-ġinekoloġija li se toffri servizzi dijagnostiċi effiċjenti u ta' kwalità għan-nisa riferuti mill-professjonisti fil-kura primarja. Il-klinika se topera kemm fiċ-ċentru tal-onkoloġija Serent Nimamo kif ukoll ir-residenza San Vincenz de Paul. L-anewlini tal-klinika u li tivvaluta b'mod rapidu sintomi li f'xi każi jistgħu jkunu sinjal ta' kundizzjoni serja. Dan jinkludi sistema ġdida ta' referenza Fast Track, speċifikament tal-pazjenti li jkollhom sintomi suspettużi ta' kanċer u għal dawk li esperjenzaw demm wara l-menopawża. Għalkemm il-maġġoranza tan-nisa riferuti ma jkollhomx mard serju, ir-rispons rapidu tal-klinika u l-approċċ dijagnostiku komprensiv tagħha huma kruċjali biex jipprovdu serħan il-moħħ immedjat u fejn ikun meħtieġ jiġi żgurat li trattament jibda malajr. Il-Ministru responsabbli ġewwa Etienne Bella spjega kif kull pazjent se jiġi evalwat minn tim multidixxiplinarju li fejn ikun meħtieġ jista' jsir sken tal-ultrasound pelviku u biopsi fl-istess jum. Tenna kif dan l-approċċ għandu lan li joffri servizz aktar effiċjenti u li jnaqqas l-ansjeta tal-pazjenti u qal kif kull sena il-klinika se tkun qed tilqa' madwar 300 referenza ġdida. Dan ifisser li tabib tal-familja jew speċjalist li qed jissuspetta li persuna jista' jkollha kanċer ġinekoloġiku issa nkunu nistgħu naraw lil din il-pazjenta ġewwa dil-kamra fl-iqsar żmien. Dan importanti biex il-pronjosi minn dawn it-tumuri tkompli titjieb f'pajjiżna.